Fil-bini tal-kumpanija IBG Automation fal-far, tnediet skema ġdida li tifaċili tal-proċessi ta' innovazzjoni għall-intrapriżi żgħar u medji. L-iskema Innovate se tkopri parti mill-ispiża biex persuna minn organizzazzjoni ta' riċerka tkun mislufa għal perjodu ta' żmien ma' intrapriża. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, spjega kif l-għajnuna tista' tingħata għall-konsultazzjonijiet jew sistemi ta' support online. Permezz tal-assistenza tagħna li tista' titla' sa 100,000 euro għall-kumpaniji żgħar u medji, ikunu jistgħu qabdu riċerkaturi, jieħdu advice u jieħdu assistenza anka minn universitajiet u minn ċertu istituti ta' riċerka sabiex ikunu jistgħu jagħmlu innovazzjoni fil-proċessi tagħhom, fil-automation tagħhom u f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-kumpanija sabiex il-kumpanija tkun iktar innovattiva u timxi dak il-pass il quddiem sabiex tkun iktar kompetittiva finalment fis-swieq lokali u internazzjonali. Din l-iskema tħabret waqt żjara li l-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli għamlet fil-kumpanija IBG Automation li twettaq proġetti ta' riċerka u żvilupp għal klijenti ta' diversi kumpaniji bbażati f'Malta. Bl-għajnuna tal-Malta Enterprise din il-kumpanija se tinvesti mal 400,000 euro f'makkinarju biex tkompli s-saħħaħ l-operat tagħha. Dan se jwasal biex ta' sena d-dieħla tirdoppja l-impjiegi. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija tkellem dwar l-għajnuna li dejjem sabu mingħand il-Malta Enterprise. Was very interesting, and Malta Enterprise give us a lot of support in getting contacts, in getting some interesting employees or the first contacts to the employees, and I think also the support around the financials was very good. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li investiment bħal dan huwa turija tal-fiduċja li kumpaniji barranin għandhom f'Malta, illi tagħti kontribut lill-ekonomija Maltija fl-istess ħin illi twassal għal żieda fl-impjiegi u xogħol ta' kwalità. Appellat lill-intrapriżi oħrajn biex jimxu fuq il-passi ta' IBG Automation. Dawk il-kumpaniji li għandhom bżonn l-għajnuna ħalli jkunu jistgħu jinvestu aktar fir-riċerka u fl-iżvilupp u fl-innovazzjoni nkunu qegħdin nagħtu l-għajnuna tagħna lilhom biex jagħmlu proprju dan.